L-avukat li jirrappreżenta lil Maċedonjan Viktor Dragomanski li nsab akkużat bil-qtil ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski talab tnaqqis fl-akkużi kontra l-klijent tiegħu fid-dawl ta' provi li għandhom jeżonerawh. Kif il-każ kompla jinstema' quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud, l-Avukat Joe Brincat ġibet l-attenzjoni tal-Avukat Ġenerali għal fatt li skontu issa hemm prova korroborata li Dragomanski ma kienx fil-post fejn inqatlet il-koppja u dan mhux biss jirriżulta mill-kameras tas-CCTV iżda wkoll mir-riżultati tal-espert tal-marki tas-swaba. Pandolfino u Maciejowski inqatlu f'Awwissu li għadda fid-dar tagħhom fi triq Loker f'Taslima. Iż-żewġ irġiel inqatlu btir f'dak li l-pulizija qalu li kienet serqa li marret ħażin. F'seduti preċedenti jingħad li Dragomanski kien is-sewwieq fil-ħarbata minn qatel il-koppja u kien fost it-tlieta akkużati brabta mal-qtil flimkien mad-Daniż Jesper Christiansen u l-Albaniż Daniel Muka. Kemm fil-każ kontra Dragomanski kif ukoll fil-każ separat kontra Christiansen, il-qorti semat ix-xhieda ta' espert maħtur biex jivvaluta l-oġġetti tal-ġojjelli irkuprati fil-post. Francesco Zampa qal lill-qorti li l-oġġetti kienu stmati għal total ta' 106,103 euro, fosthom ġiżrana u pendent li kienu stmati għal 3,385 euro u ċurket għal 1,600 euro. Il-każijiet se jkomplu fl-24 ta' Ġunju. L-Ispettur Colin Sheldon u l-Avukat George Camilleri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed imexxu l-prosekuzzjoni. L-Avukat Joe Brincat qed jidher f'isem Dragomanski filwaqt li l-Avukat Stefano Filletti qed jirrappreżenta lil Christiansen.